Id-delegazzjoni ta' membri parlamentari Ewropej li fl-2017 ġiet f'pajjiżna biex tinvestiga s-saltna tad-dritt matul il-ġimgħa d-dieħla se tirritorna f'Malta. Fost l-MPs li mistennija jsuru pajjiżna hemm Sven Giegold u s-soċjalista Anna Gomes li flimkien ma' David Casa u oħrajn kienu organizzaw sensiela talaqat fl-ewwel żjara f'Malta. Issa jidher li talbu li jirritornaw biex jippreżentaw ir-rapport li tħejja wara dik iż-żjara. Fost is-sejbiet tagħhom nuqqasijiet mill-awtoritajiet Maltin billi investigaw korruzzjoni politika u ħasil ta' flus. Sa dattant pajjiżna qed ikun segwit minn working group ġdid tal-Parlament Ewropew li l-iskop tiegħu u li analizza l-korruzzjoni u s-saltna tad-dritt fl-Ewropa. Il-grupp imwaqqaf fih dan il-Kumitat Libe qed janalizza b'mod speċjali lil Malta anke fid-dawl ta' diversi skandli involuti fihom il-Prim Ministru Joseph Muscat u n-nies qrib tiegħu. Wara analiżi tas-sitwazzjoni f'pajjiżna, dan il-grupp mistenni jirrakkomanda x'azzjoni għandha tittieħed fuq livell Ewropew fil-konfront ta' Malta. Il-grupp jikkonsisti f'membru minn kull grupp politiku rappreżentat fil-Parlament Ewropew, Roberta Metsola mill-Partit Popolari Ewropew.